Jiena inneħħi l-mobiles mill-concerts u mill-parties. Naqbel. Jien ma naqbilx. Wan xaħat qasir Isma' bħali ma aħna- jara xejn aħna fidejja. hekk, Musseb mur Berlin. Musa tidħol bil- Mux aħna mobile Malta, għaw ħafna. Laħda bil-ġibanka ta' Ibiza in 2000. Skonċ party. Ejwa, ma għadu ħafna Għax ifottilek il-gost. anka ta' tfal. Tmuru Vera, Għara, jimor ġiġ postijietek Berlin. Berlin mill-ewwel. Berlin ma jħallikx Ma iddaħħal. tistax, jekk jabdek bil-mobile barra. Barra, ħajjamna. u kemm mod ticket mill-ewwel jafżak jagħmellek sticker aw. Tagħmel sticker mal-kamera. Tajjeb u ma tistax tidħol. L-istess ħaġa Mara biex ma tiffilmjax. Għax inti għandek xi ħaġa oħra wkoll. Dak Forsi jien ma ġol rridx klab inkun naf. ikun hemm nies oħra. Li forsi Libsin ma jridux differenti. jidru. Jien meta Femt. tħajt jien kienu libsin. Dik naqbel maħħek. Le, Naqbel. dik hija l-kwistjoni għax kont saqsejtu. Kont Għalli the other people are here to club, not Eżatt, to. għandhom U raġun. Tajba, Dubai, vera. u Dubai tik locker, titfala il-mobile Anka. u ċavetta t-dendil. Pero mbagħad jien ta' concerts ma naqbilx. Għax hija memorja li jekk ma Memorja tħol Imma YouTube u xorta, taraħ. Le, taraħ le, xorta. xorta le, naħseb le. illi tfotti xejn mill-kunċert. Iva, Le, Kun ovvja. hemm min jagħmel kunċert Le, sħiħ, ek, ta' le. sħiħ. Għandek le. raġun, naqbel mija. Eh. Vera, għaxaw mi, tipo, nittiħu ġiġ video. Jiena Dik nieħu iva. tneju daqshekk. Eżatt. Bid-diska favorita Ma tiegħi. mhux Ġi għaw min jiġi show stana jiprofa filmja. Dik Eve, da bla sens. Ġifir inti. Sħiħ. Ġifir inti ħallast għax ħana tipo sifirtu ħallast dak il-flus kollha. biex Biex tara tara l-mobile. l-mobile minn fuq. Naraħju. Biex tara Le, u il-show minn titlef fuq il-vibe, mobile. u ma tistax tisfem, ma tistax Mek naqbel ma'kom, pero Ismaħ minnaj.